Kastilja fil-muta, il-Prim Ministru assenti, il-Ministru tas-Saħħa fi skiet totali u fid-dawl tal-pressjoni li qed issir mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija dwar l-iskandlu tal-isptarijiet, in-nies baqgħu mingħajr risposti fil-waqt li xorta komplew joħorġu l-miljuni mit-taxxi tal-poplu. Xtawna l-50 miljun il-sena wara sena issa qed intuhom. X'ġabu f'pajjiżna? Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija illi xurilu fetaħ kawża l-qorti sabiex l-isptarijiet jirritornaw lura għand in-nies. Ma sarx investiment ta' mqar euro wieħed. Dan kien kuntratt illi kien iddiżenjat biex ifalli, biex jisraqna, biex joħdilna 50 miljun minn butna u l-gvern irid jagħti rendikont ta' għanilu. U issa anke l-Assoċjazzjoni tat-Tobba qed tikxef b'mod ċar kif dan id-deal huwa wieħed fallut. Il-modell li ntuża inizjalment ma' Vitals li Vitals għal minn kienu għal fejn marru sewwa, u li ma' Stewart li hija kumpanija Amerika, dak il-modell falla. X'ħa l-poplu Malti għal daw il-50 miljun fis-sena, ma nafux. Jekk tot it-total li ħriġna s'issa fuq daw il-5 snin, sewwa, għandek ammont konsiderevoli ta' flus. Il-mam qed tibqa' tinsisti li dawn il-miljuni kollha setgħu jintefqu aħjar sabiex il-poplu Malti u Awċi tassew ikollu servizz tas-saħħa ta' eċċellenza.